6,725 żagħżugħ fl-età ta' bejn is-16 u l-24 sena alla qegħdin fid-dinja tax-xogħol u lanqas fl-edukazzjoni. Ħafna iqisuhom bħala żgħażagħ mitlufa. Filwaqt li hemm min mhu jagħmel xejn oħrajn jistgħu jkunu qegħdin f'xi tip ta' impjieg fl-ekonomija s-sewda. Iċ-chairperson tal-ITC Clyde Caruana fisser kif issa l-Gvern qed jibgħat ċensiment lil dawn iż-żgħażagħ. Bħalissa għaddej eżerċizzju dar ta' fejn jirriżultaw il-Ministeru dawn iż-żgħażagħ sabiex niġbru aktar informazzjoni. Naraw x'inhi s-sitwazzjoni fil-familja, naraw x'inhi s-sitwazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ biex eventwalment imbagħad is-sena d-dieħla meta nerġgħu mill-programm ta' fondi Ewropej ġodda inniedu l-garanzija taż-żgħażagħ inkomplu dak li qed nagħmlu dawn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jibbenefikaw minn aktar servizzi. Bħala parti mill-istess garanzija żgħażagħ bħalissa jinsabu fl-aqwa tagħhom il-klassijiet tar-reviżjoni bl-aħlas fil-livell ordinarju. B'hekk studenti li m'għaddewx mill-eżamijiet tal-matematika, fiżika, l-Ingliż u l-Malti jingħataw l-opportunità li jtejbu l-marka tagħhom meta jerġgħu jagħmlu l-eżamijiet f'Settembru li ġej. Fil-fatt statistika tal-ewwel sena wriet li studenti li attendew dawn il-lezzjonijiet kisbu riżultati aħjar minn dawk li ma attendewx. Dwar dan il-fattur tkellimna ma' waħda mill-allima, Wilma Galja. Il-fatt li qegħdin fi klassijiet verament żgħar, allura l-allima qed tagħtihom aktar attenzjoni individwali, tkun tista' aktar iddur magħhom, tkun issir taf eżattament il-problemi tagħhom x'inhuma u kemm jista' jkun tindirizza dawn il-problemi. Huma tiskanta fi gruppi żgħar jidraw il-xulxin. Jidraw anka l-inna l-allima u jisom jibdew irrabu dik konfidenza. Għal dawn il-lezzjonijiet applikaw 1085 student. L-erba' filgħodu l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo flimkien ma' Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg żaru dawn il-klassijiet li qed isiru fl-Emkast Fraħal ġdid. Bartolo appella lil dawn iż-żgħażagħ biex ma jaqtgħux qalbhom u jkomplu bl-istudji tagħhom f'livell postsekondarju, filwaqt li ringrazzja lill-allima tal-impenn u d-dedikazzjoni tagħhom. Filwaqt li Borg qal li l-Gvern huwa impenjat biex permezz ta' iktar fondi Ewropej jiġu finanzjati aktar proġetti edukattivi bħal garanzija għaż-żgħażagħ.